Matul is-sena li għaddiet, madwar 150 tifel u tifla intbagħtu għal kura tal-kanċer fi sptarijiet madwar l-Ewropa. Ħabbar dan il-Viċi Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt li kienet jieħu sehem f'konferenza mtella mill-Assoċjazzjoni Nazzjonali tal-Kanċer fih dan l-Uffiċċju tal-President u li trattat l-impatti li jħalli l-kanċer fuq it-tfal. Il-psikologa Gabriella Kassar mill-Karl Vella Foundation qalet li għalkemm f'ħafna każijiet ikun hemm tama ta' fejqan, l-aħbar ta' persuna għażiża li tkun mardet bil-kanċer tħalli xokk kbir għaliha u għall-eżis tagħha. Xokk li jġib miegħu vjaġġ ta' emozzjonijiet u ħsibijiet li jħallu riperkussjonijiet kbar. Dr. Kassar qalet li l-innoċenza ta' tfal twassal biex ħafna drabi dawn ma jifhmux x'ikun qed jiġri meta jgħaddu minn esperjenza bħal din. L-struggles, l-sfidi huma diversi, speċjalment tal-fatt li anke ta' età żgħira dan ikun xokk kbir u jaffettwhom fuq livelli diversi isu mill-aspett psikoloġiku anke fuq mod emozjonali. Jiġifieri kif jaraw kif ħajkampaw mas-sitwazzjoni l-fatt li anke l-isptar ikunu qegħdin jieħdu trattament li jaf ikun anke isu painful għalihom taffettwhom anke fuq livell fiżiku wkoll. Hija saħqet li l-marda tal-kanċer iġġib magħha piżijiet kbar, tant li ħafna drabi tfal li jgħixu f'familji ta' persuni morda bil-kanċer jgħaddu minn tbatija fuq livell differenti. Sfidi li naraw anke mill-esperjenza tagħna li naħdmu ma' dawn it-tfal huwa taffettwhom xi drabi fuq livell emozjonali għaliex forsi ma jkunux qed jifhmu x'qed jiġri li jaraw forsi persuna li tant iħobbu qed tirrigressa lura hija xi ħaġa li taffettwa ħafna. Taffettwhom ukoll anke fuq livell pereżempju l-atteġġjament tagħhom. Ikun hemm min isu biex ikampa mas-sitwazzjoni forsi jibda jaġixxi brabja. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn qal li minkejja li f'pajjiżna il-kanċer fit-tfal mhuwiex komuni, l-Isptar Mater Dei qed jaħdem biex jingħaqad ma' diversi entitajiet mediċi Ewropej li jistgħu jsaħħu l-kwalità u l-effiċjenza tal-kura li tingħata lil dawn it-tfal. Il-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca saħqet li l-kanċer fit-tfal iġib miegħu sfidi soċjali u emozzjonali kbar u spjegat li l-Assoċjazzjoni Nazzjonali tal-Kanċer tiżgura servizz holistiku koordinatu sostenibbli għall pazjenti kollha tal-kanċer u l-maħbubin tagħhom.